Il-Prim Ministru Joseph Muscat għal darb'oħra mhux se jieħu passi fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri. Dan minkejja fis-sigħat li għaddew ġie żvelat li s-sit tal-kumpanija 17 Black u direttur fil-konsorzju Electrogas li ntgħażel biex jibni u jħaddem il-Power Station ta' Dellimara. Fl-ewwel kummenti wara li sar magħruf ta' min 17 Black, Muscat qal li hu se jistenna r-riżultat tal-inkjesti li għaddejjin fil-qrati qabel ma jieħu deċiżjoni. Hemm investigazzjonijiet u hemm anke inkjesti min-naħa tal-awtoritajiet indipendenti f'dan ir-rigward. Jien min-naħa tiegħi mill-bidu li ħanistenna l-investigazzjonijiet u ħanistenna l-inkjesti wħud minnhom illi intalbu minn ġudikanti indipendenti min-naħa tal-oppożizzjoni illi jiġu konklużi u mbagħad nieħu d-deċiżjonijiet illi għandi nieħu. Il-ġimgħa l-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters u l-Ġurnal Times of Malta żvelaw li s-sit ta' 17 Black u Jorgen Fenech, kap eżekuttiv ta' Thomas Group li jagħmel parti mill-konsorzju Electrogas. Min korrespondenza li ġiet żvelata fix-xhur li għaddew, 17 Black kellha tgħaddi pagament ta' 150,000 euro fix-xahar lill-kumpaniji Hernville u Tilgate, kumpaniji sigriti fil-Panama li kienu ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri rispettivament. Fi kliem ieħor, Konrad Mizzi u Keith Schembri kellhom jirċievu pagamenti ta' 150,000 euro fix-xahar kull wieħed minn kumpanija li issa sar magħruf li hija wieħed mill-operaturi tal-Power Station ta' Dellimara.